Puttinu Kers huwa parti integrali mis-soċjetà tagħna u l-Partit Nazzjonalista kommess li jkompli joffri l-għajnuna sabiex jaċċerta li l-pazjenti jieħdu kura tal-aqwa kwalità. Hekk sar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt żjara li jagħmel fir-Rainbow Ward fih dan id-Dipartiment tal-Onkoloġija fejn matula tkellem ma' diversi tfal, tobba, infermieri kif ukoll professjonisti u ħaddiema oħrajn fl-onkoloġija. Matul din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ma' tmexxija fih dan id-Dipartiment tal-Onkoloġija kif ukoll ma' diversi infermieri fejn spjegaw dak li affaċċjaw ta' kuljum kif ukoll esprimew il-bżonn li jissaħħu b'aktar staff. Min-naħa tiegħu Bernard Grech sostna li Puttinu qed jibqa' spalla għal poplu Malti u Għawċi fl-aktar mumenti diffiċli ta' ħajjithom. Dan l-isptar tal-onkoloġija li huwa sptar li huwa dedikat propju għal mart relatat mal-kanċer joffri servizzi speċjalizzati, tobba, infermiera u staff li huwa speċjalizzat biex jgħin lill-pazjent u lill-familja fl-aktar mument diffiċli. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal ukoll li fi żjara bħal din seta' japprezza aktar mill-qrib il-ħidma li ssir ta' kuljum minn Puttinu Kers filwaqt li spjega kif dan id-dipartiment inħass laqda u s-sens kbir ta' appoġġ. Bernard Grech sostna l-Partit Nazzjonalista kommess li jara li l-pazjenti jieħdu servizz u kura tal-aqwa kwalità filwaqt li saħaq fuq l-importanza li NGO bħal Puttinu tkompli tingħata l-għajnuna meħtieġa. Emozzjonijiet kbar ta' dawk il-pazjenti li jkunu qegħdin fit-trattament, dawk li għadhom qegħdin jiskopru eżattament x'għandhom oħrajn illi ħarġu minn hawnhekk u ġew lura jagħtu donazzjoni ltqajna ma' tifla ta' 10 snin li kellha l-birthday proprju ftit ġranet ilu ġittati donazzjoni minn dak li qalet lil Puttinu u dak hemmhekk juri t-turija ta' ċiklu komplut ta' kif min ikun fil-bżonn imma anke aħna li forsi f'dal mument m'għandniex il-bżonn imma għandna obbligu li nibqgħu ngħinu. U għalhekk inkomplu nagħtu s-sosten tagħna anke bil-politika tagħna biex mhux biss l-NGOs jkun jistgħu jkomplu jagħmlu xogħol bħal dan imma wkoll fejn jidħol qasam tas-saħħa nkomplu nsaħħu s-sistemi, nkomplu nsaħħu l-mediċina, nkomplu mmorru għal anki għajnuna u kura tal-aqwa kwalità. Min-naħa tagħha l-President ta' Puttinu Kers Angel Kuxkiri qalet li matul is-sena jaraw dbatijiet kbar iżda l-pazjenti huma kollha mimlijin kuraġġ dan filwaqt li sostniet li din il-ħidma hija possibbli grazzi għall ġenerożità tal-poplu Malti u Għawċi. Aħna matul is-sena naraw dbatijiet kbar, però fl-istess ħin it-tfal ukoll ituk dak il-kuraġġ li dejjem jiġu bit-bissima, dejjem magħhom biex jilagħbu u anke minħabba li kun ġejjin hawnhekk għat-trattament aħna min-naħa tagħna naraw li intuhom dak ir-rigal speċjali biex huma jħossuhom speċjali. Però il-ġimgħa l-kbira hija ġurnata fejn infakru din id-dbatija li jkunu għaddejjin minn dawn il-pazjenti mhux it-tfal biss, però anke l-adulti u ż-żgħażagħ. L-Ingilterra wkoll bejn 60 u 90 kull xahar qed ikollhom jitilgħu l-Ingilterra jieħdu trattament speċjali l-bot minn xtutna. Għal din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kien akkumpanjat mix-Shadow Minister Sejdrin Delija, Ian Vassallo u Graziella Gallia u preżenti kien hemm ukoll il-Ministru tas-Saħħa Ġotjena Bela u l-Ministru Giulia Farrugia.